Wasal iż-żmien li għawdex verament ikun priorità huwa għalhekk li Gvern ġdid nazzjonalista kommess li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Awċin kif ukoll il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer permezz ta' vapuri ġodda. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt attività li saret issib fil-għaxija fil-Munxar fejn tkellmu wkoll il-kandidati kollha li qed jikkontestaw fuq għawdex. Elix Borg fakkar li taħt Gvern Laburista saru ħafna wedid lill-Awċin u ma twettqux. Dan hekk kif l-Awċin għadhom mingħajr il-breakwater ta' Marsal Forn, mingħajr qorti ġdida, kif ukoll mingħajr star ġdid. Wasal iż-żmien illi Għawdex jibqa' priorità tul il-leġislatura kollha. Wasal iż-żmien biex Għawdex verament ikollu Prim Ministru li verament jagħmlu priorità l-Għawdex. Kenna u smajna b'ħafna wedijiet tul dal-aħħar snin illi manifest wara l-ieħor, budget wara l-ieħor, dejjem ikunu ripetuti, copy-paste, però qatt ma jieħdu materjal. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar f'numru ta' proposti li ħabbar u li verament se jagħtu nies ġdid lill-Għawdex. Weda kruċjali illi jsir investiment bla preċedent fuq 150 kilometru f'toroq ġewwa l-Gżira Awċija. Investiment bla preċedent fuq sptar ġdid ġewwa Għawdex. Berba mit-sodda u b'helipad biex kif ikun hemm emerġenza issib mill-ewwel aċċess li jista' jgħidok Mater Dei. Nerġgħu nibdew niftħu l-ases f'pajjiżna fal-Gżira Awċija għaliex irridu nagħtu s-serħan il-moħħ lill-Awċin illi kif jinqala xi ħaġa f'lokalità għandek aċċess għal-assa. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Munxar Damien Spiteri qal li l-Partit Nazzjonalista għandu kampanja pożittiva bi proposti li jindirizzaw kull faxxa tas-soċjetà. Il-kandidata Norma Camilleri spjegat li l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni ċara għal Għawdex fil-waqt li saħqet fuq l-importanza tal-involviment tan-nisa fil-politika. Il-kandidat Beppe Gallia tkellem fuq l-importanza li titjib il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer fil-waqt li sostna li Gvern ġdid Nazzjonalista idaħħal mill-ġdid vapuri dedikat għal-merkanzija. Il-kandidat Luke Said qal li jrid pajjiż bi żvilupp sostenibbli fejn il-wirt ikun protett, fejn il-familji ikollhom l-opportunitajiet u nipproteġu il-futur għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Finalment il-kandidat Frank Anthony Tabone fakkar li kien Gvern Nazzjonalista li dejjem investa fil-Gżira Awċija, speċjalment meta kien bena it-tlet vapuri ġodda li għadna ngawduhom sal-lum.